مش تتضايق انه منورة. لطيف
Xmon il-profet ilu snin jitlob u jittama li qabel imut jara l-Messija. U t-talba nstemet meta quddiemu tfaċċaw Ġuseppi u Marija bit-tarbija Ġesu biex ikun ippreżentat 40 jum wara twelidu. U bil-ferħ il-profeta għajat: Mulej, issa tista' tħalli s-serf tiegħek imut fis-sliem għax raw għajnejja il-ħelsin tiegħek, daw li biex idawwal il-ġnus. San Giuseppe u il-Madonna. Il-ġenituri ta' Ġesu kellhom missjoni nobli illi jieħdu ħsieb u jirabbu lil Ġesu il-Messija mixtieq u mistenni. U it-tnejn wettqu dmirhom b'imħabba u b'impenn. Naraw ukoll l-Apostli. Dawn sejħilhom Ġesu. Ħadd minnhom ma kien ta' skola kbira. Kien hemm fosthom sajjieda pubblikani, zeloti u rġiel oħra meħudin minn fost il-poplu. Kienu jiterqu ma' Ġesu tul il-Palestina u xi drabi anke lem minna. Raw ħifejja il-morda, jagħti jismih lit-torox u iddaw lill-omja. Kienu anki xhieda ta' qawmien wara il-mewt. Fost l-apposti naraw ukoll il-Pietru, il-Ġwanni u l-Ġabbu. Ġesu kellu dawn it-tlieta li kienu l-eqreb tiegħu mill-oħrajn. Tanti li ħadhom miegħu fejn l-oħrajn ma kinux preżenti. Ħadhom miegħu fuq il-muntanja meta tbiddel. Ħadhom miegħu meta daħħalhom fil-kamra ta' bin Ġajru. It-tfajla li Ġesu kien ir-reġa' ta' il-ħajja. U kienu huma wkoll il-mistiedna speċjali biex ikunu qrib tiegħu meta kien fil-ġnien taż-żebbuġ. Imbagħad għandna warahom il-Ġesu. Kien ilu mijiet ta' snin imħabbar u fost il-poplu ludi kien hemm xenqa kbira għat-twelid tiegħu. Għadda 3 snin iterraq madwar il-Palestina, jgħallem u jagħmel il-ġid u għalih ma kien hemm ħadd li seta' jiġi mwarrab. Kellu il-maħfra għal min kien miexi fi triq. Kellu kelma ta' faraġ għal min kien iġorr xi salib. Kien jitfa' tama ġdida f'min forsi kien qata' qalbu mill-ħajja. Fejn kien jara min ibati kien dlonk jitqanqal biex jgħinu. Għallem il-maħfra, il-paċi, l-imħabba. Fejja għexieren u għexieren ta' morda. Min iltaqa' miegħu b'qalb sinċira tbiddel għall-aħjar. Kien il-personaġġ singolari illi qasam iż-żmien. Dak qabel Ġesu u dak ta' warajh. L-ewwel statwa. Ġesu fl-ort tal-Ġetsemani. L-Apostli qatt ma kienu raw hekk lill-imgħallem tagħhom. Kien jidher li jaf x'hemm lest għalih f'dak il-lejl tal-biża'. Għalhekk xtaq il-wens ta' dawk li kienu ilhom 3 snin iterqu miegħu. Iżda dawn kienu mifnijin bin-nas u għalkemm xtaqu li jibqgħu miegħu ħalli jfarġuh imma lejja għamlet tagħha u raqdu. Iżda Ġesu ma kienx qed ifittex is-sabar mill-bnedmin. Kien jaf li l-veru riffiet jagħtihulu missieru. Għalhekk waħdu beda dialogu miegħu fejn talbu jekk hux possibbli li jinħeles mix-xarba tal-kalċi tad-tbagħtija. Iżda dlong fehem li f'dan il-kalċi hemm il-fidwa tagħna, u għalhekk aċċettah bil-kliem mhux kif irrid jien imma kif trid int. U t-talba tiegħu ma baqgħetx bla tweġiba. Il-mulej bagħtlu l-anġlu tiegħu li jagħmillu l-kuraġġ biex jibrob ukoll dan il-kies, għax issa l-fidwa tal-bnedmin kienet eqreb milli qatt kienet qabel. Iva, issa kien les biex jibda l-mixja li kellu twaslu sa fuq il-Golgota. Mulej, għallimni nirrikorri lejk meta t-toqol tal-ħajja naraħt il-wis għalija u nibda nibża li ser jaffiġni taħtu. Iżajja, Ġeremija u Danjel. Kienu bosta l-profeti li tul ħajjithom fuq medda ta' bosta mijiet ta' snin, kienu spiss iħabbru l-miġja tal-Messija. Fosthom kien hemm Iżajja, Ġeremija u Danjel. Bejnietom kienu jkopru mijiet ta' snin.
kienu huma il-profeti l-oħra li komplew jipritkaw l-istorja tas-salvazzjoni biex il-poplu ma jaqtax qalbu, jibqa' jemmen illi dak li l-mulej wiegħed fil-ġnien tal-Eden għad xi darba jitwettaq. Jekk ma jarawx huma, jaraw ħuliedhom. Qudiemna għandna wkoll evanġelisti kienu Mattew, Mark, Luqa u Ġwanni. Mattew u Ġwanni kitbu dwar dak li kienu raw u semu. Luqa u Marku kitbu dak li kienu jirrakkontaw l-apostli. U ħallew kitbithom lilna biex permezz tagħha inkunu nafu x'għamel u x'għallem il-mulej. Wasluna l-aħbar it-tajba kemm ifqar kienet tkun id-dinja li kieku ma kellniex kitbithom. It-tieni statwa, il-bewsa ta' Ġuda. Il-ġnien ta' Żebbuġ ma kienx post ġdid tal-Ġuda, ġieli kienu jmorru fih meta l-apostli mal-imgħallem kienu jkunu Ġerusalemm. Il-post kien mudlam għax is-siġar kbar kienu jdellu l-madwar. Ma kienx faċli li tara fil-Ġesu meta jkun f'ġemgħa ta' nies libsin bħalu. Iżda l-Ġuda dan kien xogħol faċli. Lilli mgħallem kien jarfu mill-bogħod anke f'lejla bla qamar, aħseb wara jarfux meta l-qamar fid-dien kien fl-aqwa tiegħu. U sellimlu bit-tislima tas-soltu, għanqu u bisu bħalma kienu jagħmlu l-aħwalut meta jiltaqgħu. Bewsa li minn dejjem kienet sinjal ta' mħabba, iżda f'din l-okkażjoni tilfet is-sens ġenwin u sabiħ tagħha u intużat biex titradixxi lil min kien bl-ħtija. Ġesu aċċetta it-tannija u l-bewsa ta' Ġuda u sejjaħlu ħabib biex jurih li ma jġor l-ebda għadab jew vendetta għalih. Anzi, rid jurih li bib qalbu għadu miftuħ beraħ u xtaqu jerġa' jidħol max-xirka tiegħu minkejja dak kollu li kien għamel. Dak li għallem il-maħfra issa kien qed iwettaqa f'mument diffiċli. Ma nafux x'għadda minn moħħ Ġuda dak il-ħin, nafu biss li għas-soldati issa il-priża kienet faċli. Għal-mulej kienet bdiet l-aħħar tappa tal-mixja ibsa tal-fidwa. Talba, mulej, għallimna li inti tħobbna mhux għax aħna tajbin, iżda għax int tħuna u għax int stess settilna li jkun hemm ferħ fis-sema meta midneb jerġa' għat-triq is-sewwa.
nsibu lil Ġakob, ibn Iżak, it-tewmi ta' Esaw. Sar missier ta' 12 tifel li kellhom joħolqu 12 tribù ta' Iżrael. U li jdu bnew it-tribù tal-poplu Ludi u kull tribù żamm l-identità tagħha tant li sal-lum il-familji Lud jiftaħru li huma mnislin mit-tani jiben ta' Ġakob. U kollha taw is-sem tagħhom fil-binja tal-istorja tas-salvazzjoni. Giuseppi, wieħed minn ulied Ġakob, l-iben preferit tiegħu, u forsi għax kien jippreferih għaddih bla mariet u bla maxtaq minn ħafna tbatija. Spiċċa l-sir fl-Eġittu u wara kellu jqatta iktar minn 2 snin fil-ħabs fuq akkużi foloz. Iżda l-mulej kien miegħu u miċ-ċella tal-ħabs spiċċa f'post għoli ħafna fl-amministrazzjoni Eġizzjana u kienu illi ħeles lil poplu Eġizzjan mid-tbatija tal-ġuħ u kienu wkoll illi provda lil missieru Ġakob u lil ħutu illi kienu bijowh b'dak kollu li kienu meħtieġ għalihom u għall-familji tagħhom meta kien waqa' l-aks. Imbagħad naraw ukoll it-tfal ta' Ġakob. Ġakob kellu 12 liben. Saru 12 tribù ta' Iżrael. Fosthom kien hemm Ġuda, Dan, Xmun u Ruben. Kienu huma maħuthom l-oħra li għax eru għal Giuseppi huhom raw kif għamlu biex ħelsu minnu mis-saqajn u bijgħu lill-Iżmaelin. U hekk Giuseppi spiċċa fl-Eġittu. Iżda l-mulej dawwar il-ħażen tagħhom f'ġid għax Giuseppi spiċċa l-iktar bniedem importanti wara l-Farawn. U meta fuq Kanan waqa' ħafna aks u ġuħ, kellhom imorru l-Eġittu biex jitimgħu lill-familji tagħhom u nieshom. U hemm iltaqgħu magħhom illi mhux biss ħafrilhom, iżda rridhom imorru joqogħdu ħdejh fl-Eġittu. Kienet stedina illi huma laqgħu bil-qalb. Warajhom insibu lil David. David kien bin Jesse, raj minn Betlem. Żgur li qatt ma ħolhom li kellu jispiċċa fuq it-tron ta' Iżrael bħala t-tieni sultan ta' dan il-poplu. Il-mulej inqeda bih biex ħeles lil poplu tiegħu minn Gulija l-ġigant tal-Filistej. U wara bagħat lil profeta Samwell biex jidilku bħala sultan. Meqjus bħala l-annej tal-mulej għax ikkompona ħafna salmi illi kienu poeżiji ħerġin mill-qalb u li l-poplu Ludi baqa' joss tul iż-żmien. Żbalja wkoll minkejja tjubitu imma talab maħfra u l-mulej bħalma jagħmel dejjem ħafirlu. Illum dejjem ħarsu lejn ir-razza ta' David bħala il-familja illi minna kellu jiġi l-Messija. Għalhekk l-importanza ta' dan il-personaġġ fl-istorja tas-salvazzjoni. Mir-razza tiegħu kien ġej Giuseppi, il-missier putattiv ta' Ġesu. Għalhekk mar ma' martu fil-belt ta' David, f'Betlehem, biex hemmhekk jinkiteb. Wara David insibu lil Ahitofel. Ahitofel kien wieħed mill-orrief ta' madwar is-Sultan David. Is-Sultan kien jismaħ ħafna u kien jagħti widen għat-tnebbih tiegħu. Iżda wara xi snin ta' servizz lis-Sultan, Ahitofel ingħaqad ma' Absalom, it-tifel ta' David, illi kien qed jippjana biex ikeċċi lil missieru minn Ġerusalemm.
It-tielet statwa, iċ-ċaħda ta' Pietru. Fis-sala taċ-ċena Pietru der qawwi daqsur. Jekk kulħadd jiġdek, jien ma niġdekx. Jekk kulħadd jaħrab, jien ma naħrabx. Jien lest li mmut għalik. U dan il-kuraġġ reġgħu rieħ fil-ġinien taż-żebbuġ meta silet is-sejf biex jiddefendi lil Mgħallem. Iżdissa li Mgħallem kien marbut u mgħasses, ħassu bla saħħa. Iżda ma rridx jaħrab, rid ikun jaf kif ser tispiċċa l-biċċa. Għażel post għall-kwiet u kien deċiż li jibqa' hemm. Siket jisma' x'qed jingħad ħalli jkun jaf minn xiex kien għaddej Ġesu. Iżda l-għajnejn għar-rixa taċ-ċorma madwar in-nar għarfuh xlew li kien wieħed mix-xirka tan-Nażarenu. Beża Pietru, ċaħad li qatt ma kien jafu lil dan il-bniedem, qatt ma kien rah, ma kienx jaf min hu. U dak il-ħin sema s-serduq jidden. Ftakar Pietru fi kliem li Mgħallem u ħareġ barra biex jibki djufitu. U dak il-ħin insert għaddej Ġesu, marbut bejn is-soldati. Beża jħares leh, iżda fl-aħħar qolla rasu u għajnejhom iltaqgħu. Ma kienx ħarsa qiebsa li taħ Ġesu, imma ħarsa taħnina. Kien qisu qed jgħidlu, kuraġġ mum, jien naf li f'qiegħ qalbek int għadek tħobbni. U Pietru mar f'rokna mdalma u beda jibki ċaħditu. Mulej, għallimni li l-ħnina tiegħek m'għandix limiti. Lesta taħfer kienet x'kienet il-ħtija jekk jien indur lejk u nitlob maħfra. Eżattament wara l-istatwa taċ-ċaħda ta' Pietru, naraw lill-Anna u l-Kajfa. Anna kien eks qassis il-kbir, għal ħafna snin okkupa din il-pożizzjoni prestiġjuża. Kien kap tas-Saduċej u kap tas-Sinedrin. Għaraf jitħabbeb mar-Rumani li min-naħa tagħhom tgħidx kemm kienu jippreferuh fuq persuni forsi iżjed adattati. Kajfa, li kien il-qassis il-kbir fi żmien Ġesu, kien jiġi ħaten Anna. Fil-proċess ta' Ġesu kien diġà ppreġudikat, kien diġà kkundannah meta żmien qabel kien qal jaqbel li jmut raġel wieħed għal poplu milli jinqeret il-ġens kollu. Kien quddiem Kajfa illi Ġesu iddikjara għad taraw lil bin il-bniedem qiegħed fil-lemin tas-seta u ġej fuq is-sħab tas-sema. Imbagħad naraw l-Erodi jissejjaħ il-kbir għax bena ħafna binjiet majestużi kemm f'Iżrael kif ukoll barra minnu. Kien tirann tant li ma kellu rispett lejn ħadd, anqas lejn l-istess solidu. Kien hemm sentenza popolari tgħid aħjar tkun majjal milli jiben f'dar Erodi. Għax kien jibża li xi ħadd minnhom jeħodlu postu. Rid jibqa' jsaltan għal dejjem. Għalhekk sibel bi sħiħ meta l-maġi semmewlu illi ġew biex jaraw lis-sultan tal-Lut. Ipprova jkisser l-istorja tas-salvazzjoni, iżda l-mulej inqeda bil-ħarba lejn l-Eġittu biex din l-istorja titkompla. Ir-raba statwa, Ġesu marbut mal-kolonna. Il-kastik imsejjaħ flagellazzjoni kien kastik li jwerwel, iktar u iktar meta jkun imwettaq mis-soldati Rumani li għalihom it-tixrid tad-dmija kien sar gost. U meta l-ħati jinżerta ludi iktar u iktar. Għax bejn il-Lut u r-Rumani kien hemm illa tremenda.
mibeda reċiproka lejn xulxin. Il-flagellazzjoni ludija kienet limitata għal 40 daqqa neqsin waħda. Għal flagellazzjoni rumana ma kienx hemm numru fiss ta' daqqiet, dawn jibqgħu sejrin għexieren wara għexieren sakemm il-vittma kienet tispiċċa bla saħħa. Mhux ta' bxejn kienu jsejħula nofs mewt. Dan kien il-kastik li minnu għadda il-feddej fil-mixja tiegħu għall-fidwa tagħna. Rabtuh ma' kolonna biex ma jkunx hemm ħtieġa li xi ħadd iżommu. Hekk is-sewwata ikunu iktar ħilsa ivenvlu l-frosti tagħhom bit-truf taċ-ċomp u ħadid fuq il-ġisem tal-imgħallem. Talba, mulej, id-batija tiegħek għalina turina mħabtek. Nissel fija mulej sens ta' gratitudni biex jien ukoll nipprova nitfa' f'qalbi imqar niskata mħabba minn dik li jurejtni jint.
iċ-ċenturjun u s-soldati. Il-gvernatur Pilatu biex ikun ċert li ma jinqalax inkwiet, bad ċenturjun biex jidħol responsabbli mis-sentenza il ju kien wasal għalija, dik tat-tislib. Iċ-ċenturjun mas-soldati tiegħu rridu jassiguraw li l-mixlija jitwasslu sa fuq il-Kalvarju u li jieħdu dak illi jkun ħaqhom. Iċ-ċenturjun tant impressjona ruħu bit-tislib ta' Kristu u b'dak li kien raw sema illi ħarġet minn fommu sentenza qawwija tassew li dan kien binalla. Pilatu, dan kien ir-raba gvernatur Ruman tal-Ġudea. Bniedem li kien magħruf għar-rasibsa u għall-qilla tiegħu kontra dak kollu li kien juri l-inqas dispett lejn il-kultura Rumana. Fil-proċess ta' Ġesu ħarġet id-dufija kollha tal-karattru tiegħu għax għalkemm stqar li dan il-bniedem hu blaħtija u għalkemm fehem li kienet biss lejra tal-membri tas-Sinedrin li ġabet li dan ir-raġel twajjeb qudiemu, ċeda l-armi u kienu illi tan il-Ġesu għal-mewt tat-tislib. Barabba ma tantx kellu isem tajjeb. Barra li kien ħallil jidher li kellu ħafna illa f'qalbu kontra r-Rumani u għalhekk spiċċa arrestat għax kien ta' nkwiet għan-nies tas-seta. Pilatu ħaseb li bniedem bħal dan ftit li xejn kien igawdi rispett tal-poplu u kien għalhekk illi poġġih dejn Ġesu biex in-nies tagħżel wieħed illi kellu jinħeles. Il-ħames statwa Ġesu inkurunat. Meta Pilatu staqsa lil Ġesu jekk kienx sultan, Ġesu wieġeb jiena lek ġejt fid-dinja biex inkun sultan, imma s-saltna tiegħi mhix ta' din id-dinja. Anke fit-twelidu, il-maġi li ġew mill-Orjent staqsew għas-sultan tal-Lut. Iżda s-saltna ta' Ġesu kienet saltna differenti, mhix saltna ta' forza u qawwa, mhux saltna ta' soldati u armamenti, mhux saltna ta' ġried mwiet, imma saltna ta' mħabba u paċi. Issa dan il-messaġġ ma niżilx tajjeb man-nies li kienu mħallsa mir-Rumani propju għax kienu jagħtu sehemhom lis-saltna enormi li kienet tikkomprendi l-Ewropa, l-Asja u l-Afrika ta' fuq. Għalihom, sultan li jipridka l-paċi kien ifisser terf ta' impjieg. Għalhekk venvnu l-illa tagħhom fuq dan is-sultan biex jinqered qabel jeqret id-dħul mill-privileġġi li kienu jgawdu bħala soldati tal-Imperatur Ċesare Awgustu. U mal-illa tal-vendetta daħlu wkoll doża ta' umiljazzjoni. Għaddew bħala re taż-żufjett. Mulej, għallimni naċċetta li nibqa' nħaddan tal-imek anke meta ta' madwari jippruvaw iwaqqgħuni għaċ-ċajt għax għadni nemmen fik. Qegħdin naraw f'nofs il-pjazza l-membri tas-Sinedrin. Is-Sinedriju kien speċi ta' parlament ludi fil-fatt ftit li xejn kellu saħħa amministrattiva għax din kienet fidejn ir-Rumani. Iżda kellhom ħafna saħħa f'dak li għandu x'jaqsam ma' drawwiet u kultura ludija. Kollox kien hemm 70 membru fis-Sinedriju u l-qassis il-kbir ta' dik is-sena iservi bħala kap tiegħu. Giuseppi d'Arimatea u Nikodemu kienu fost il-membri tas-Sinedriju iżda tagħhom kienet vuċi fid-deżert għax il-maġġoranza tal-membri kienu kontra Ġesu in-Nażarenu. Imbagħad qegħdin naraw ukoll il-qassisin u l-Leviti kienu jaħdmu fit-tempju. Il-qassisin kienu joffru s-sagrifiċċju illi kuljum kien isir f'dan l-imkien ta' qima. Il-Leviti min-naħa l-oħra kienu l-qaddejja tat-tempju lesti dejjem illi jgħinu lill-qassisin fil-ħidmiet tagħhom marbuta mat-tempju. Imbagħad fuq it-sultier qegħdin naraw il-kandilabru jew inkella il-menorah
Il-kandilabru bid-dawl fin-nofs u tliet idwal oħra kull naħa tiegħu, dan jissejjaħ ukoll il-kandilabru tas-seba' friji. Il-Lud kienu jsejħulu menorah, id-dawl tan-nofs u erf il-mulej, u s-sitt fjammi l-oħra huma l-erf uman. Hawn min isostni il-kandilabru hu simbolu tal-ġranet tal-ġimgħa, bid-dawl tan-nofs ifisser jum il-mulej, is-sibt għall-Lud u l-ħadd għalina. Tar fil-pjazza qed naraw is-sitt statwa, il-Veronika. Il-Vanġelu jgħidilna li wara Ġesu kienet miexja folla kbira u fost dawn kien hemm xi nisa twajba b'qalb tenera li bkew għad-dera tan-Nażarenu f'dik is-sura li jġiblek ħniena. It-tradizzjoni tidentifika waħda minn dawn in-nisa, is-sejħilha Veronika, il-mara li qasmet il-folla u marret tixxotta il-wiċċ mimli-dmija tas-Salvatur. U Ġesu b'att ta' gratitudni ried li l-immaġini tiegħu tibqa' stampata fuq dak il-maktub. Żgur li baqgħet stampata f'qalba. Min hemm ħareġ l-isem Vera Ikona ta' wiċċ il-mulej? Emila kien att ta' kuraġġ. Il-folla kienet tajat u tinsulta lil-Nażarenu. Iridet turi li kienet għadha tistmaħ, li ma kienitx insiet l-emejjel tal-għaġeb li dan in-Nażarenu kien għamel. Ma mxitx mal-folla, imxiet mal-ħaq u s-sewwa. Mulej Ġesu,
Għallimni nħoss għadbatija taħut il-bnedmin u nagħmel ħilti kollha biex intaffi din id-batija. Wara l-istatwa qegħdin naraw diversi personaġġi oħrajn. Fosthom qegħdin naraw il-Salamun, iben is-Sultan David. Laħaq żgħir bħala sultan u għalhekk talab bisħieħ lil mulej biex jagħti ħerf u den ħalli jkun jista' jmexxi l-poplu. Il-mulej tefa' fuq ix-xita ta' ħerf tant illi ħafna kienu jgħidu illi ma der qatt bniedem għaref daqsu. Is-sentenzi li kien jgħid kienu jitqiesu bħala proverbji u l-ġudizzji li kien jagħmel u rew idem kbir tiegħu. Kien dan is-sultan li bena l-isbaħ tempju illi qatt kellu mill-lut. Imbagħad qegħdin naraw l-arka. Kienet qisha senduq tal-poplu Ludi. Ħadmu waħdejn is-Sinaj u bdew iġorruha magħhom fid-deżert sa ma waslu fl-art imwieda. Fija kellu mitwavel tal-liġi, speċi ta' tazza tad-debb illi fija kien hemm ukoll il-manna, il-bastun ta' ronne u s-siltiet mill-kodba mqazza. Kienu jpoġġuha taħt tinda illi nħadmet apposta biex tipproteġija matul is-snin kollha li l-poplu Ludi dam fid-deżert. Fija l-Lud kienu jaraw il-preżenza tal-mulej fosthom u bija kienu jagħmlu ħafna kuraġġ quddiem l-edewwa illi kienu jimbarrawlhom it-triq. Imbagħad naraw il-Melkisedek, Sultan ta' Salem, magħruf bħala s-Sultan ta' Slim. Mar jirqa' lill-Abraham wara li dan kien ħada kontra dawk illi serqu l-bejjem u l-ġid ta' Lot. Ħajjar lill-Abraham li kien hemm stess għandhom iroddu ħajr lill-Alla tal-għajnuna li tagħhom biex kisbu lura dak illi kien tagħhom u li kien inster ilhom. Dan għandu importanza kbira fl-istorja tas-salvazzjoni għax kienu li joffra l-ewwel darba il-ħobs u l-inbit, l-istess bħalma għamel Ġesu fl-aħħar ċena. Abram u ibnu Iżak. Abram missier il-poplu Ludi. Il-mulej sejjaħlu mill-belt Babiloniża ta' Ur u qallu biex jitlaq kollox. Artu, familtu u drawwitu u jmur fl-art li ser jurieħ. L-art illum magħrufa bħala Palestina. Abraham obda u l-mulej wedu poplu kbir li kellu jsir il-poplu ta' Alla. U l-ubidjenza ta' Abram baqgħet dejjem sħiħa tant li waslitu li jkun lest li joffri lill-ibnu Iżak. Aħna wkoll illum nagħmlu parti minn dan il-poplu tal-mulej. Is-seba' statwa, Ġesu Redentur. It-triq lejn il-Kalvarju ma kienx twila, iżda r-Romani kienu jieħdu gost iserpuha biex tkun ferm itwal. Kienu jagħmlu hekk ħalli aktar nies jaraw li kundannat u hekk isservi ta' talima għalihom ukoll. U Ġesu bħala li kundannat għat-tislib kellu jterraq din il-mixja twila mobbi b'salib tqil. Kien għadda lejn sħiħ imqajjem u qajla kien trejjaq. Kienu ukoll għadda mill-flaġel ta' swat. Saħħtu kienet iddajfet, ma setax iġor aktar it-toqol li tiefu fuq spallej, otor taħt is-salib u wiċċu tkaxkar mal-art u xoftejh imtlew bit-trab imdennes ta' triq. Is-soldati intebħu li ma kinux ser iwasslu ħaj fuq il-Golgota. Kien għalhekk li sfurzaw lill-ewwel raġel li kien ġej f'direzzjoni opposta biex jgħinu. Hekk kienet tgħid il-liġi. Iżda li kkundannat kien ikompli jġorr it-tabella tal-ħtija biex kulħadd ikun jaf min hu l-ħati. U hekk Ġesu mejjum mixmum minn Ċirene kompla triqtu sa fuq il-Golgota. Mulej, għallimni nħares lejn dan il-mument fl-istorja ta' ħajtek biex meta salibi jidher u jinħast indur lejk u nitolbok tenni bħal xmun iċ-Ċirinew en lilek.
Int li aċċettajt l-għannuna ta' xmum, żgur mhux ser tiċħad l-għajnuna tiegħek lili.
F'nofs il-pjazza tistgħu tinnotaw li hemm is-soldati jimdawrin mal-ħallelin. Dawn il-ħallelin aħna nsejħulhom it-tajjeb u l-ħażin. Fil-fatt it-tnejn kienu ħżina, imma wieħed minnhom meta ħares lejn Ġesu u semgħu jitlob għal dawk illi kienu qegħdin isalbuh, ħass li ma' ġenbu ma kellux bniedem bħall-oħrajn. Dar lejh u talbu biex jiftakar fih meta jkun fis-salbna tiegħu. U l-mulej wieġbu u qallu illum stess tkun miegħi il-ġenna. Il-ħallil it-tajjeb f'ħajtu seraq lin-nies u f'mewtu seraq il-ġenna. Jallimna dan il-ħallil illi ħafna jagħtuh l-isem ta' diżma, illi għamilna x'għamilna fil-ħajja il-maħfra ta' Ġesu idejjem ikbar mid-dnubiet tagħna. Isegwi mbagħad hemm Xmuni Ċirinew, Ċirene ibelt Libjana li llum minn sejħula Bengazi. Kellu jkun Afrikan li tal-għajnuna lil Ġesu fit-triqtu lejn il-Kalvarju, għax il-liġi kienet tgħid li meta li kkundannat ma jkunx jiflaħ jasal sal-Kalvarju, l-ewwel raġel b'saħħtu li jkun ġej f'direzzjoni opposta ikun imġija li ġorr is-salib. Ma nafux jekk Xmuna aċċettax bil-qalb jew jekk kienx imġiel, iżda żgur li Ġesu ħallsu fil-wisa għax nafu li ż-żewġ uliedu, Alessandru u Rufu, kienu jiffurmaw parti mill-Knisja li kienet bdiet tissawwar f'Ġerusalemm. Imbagħad naraw il-Madonna u Ġwanni. Marija, om Ġesu, kienet mixja warajh għax ridet tara l-ġrajja kollha. Ma setgħetx tifhem għala l-poplu kien dar kontra bina, meta dan ma kienx għamillu ħlief ġid. Ridet tkun qrib tiegħu biex bil-preżenza tagħha tikkonfortah. U magħha kien hemm ukoll Ġwanni il rid jagħtiha sosten f'din is-sija jibsa u ta' niket. Il-mulej rahom it-tnejn meta kien fuq is-salib u qal lil Ġwanni, ekku ommok, u lil Marija qalla, ekku ibnek. U hekk fi Ġwanni aħna l-koll sirna ulied Marija. Imbagħad naraw il-personaġġi Mosè u Aaron. Mosè kien l-ikbar mexxej li kellu l-poplu ludi. Skont l-ordni tal-Farawn kellu jispiċċa maqtul fi twelidu, iżda ommu ħbietu u tefetu f'kannestru jew fix-xmara. Kien għalhekk li Mosè sapruħu fil-palazz tal-Farawn. Iżda qalbu baqgħet ludija u l-mulej għażlu sabiex jeħles lill-poplu mill-jasar Eġizzjan u mexxih lejn l-art imwieda. Mixja fid-deżert il ħaditilhom 40 sena u matula naraw il-fidi kbira ta' dan il-personaġġ u l-imħabba tal-mulej lejn il-poplu ludi. Imbagħad għandna lil Aronne. Dan huwa hu Mosè u ikbar minnu fl-età. Min meta l-mulej ħatar lil Mosè biex ikun kellimi quddiem il-Farawn, Mosè qiegħda dejjem bħuh biex iwassal il-messaġġ lis-Sultan Eġizzjan. Aaron ma kienx qawwi bħal ħuh, tant li meta Mosè tela fuq il-muntanja Sinaj u dam hemm 40 jum, Aaron ħalla l-poplu jagħmel oġol tad-debb biex jagħtuh qima. Dan anqal illa kbira f'Mosè. Meta niżel mill-muntanja ċanfar bisħieħ lil ħuh illi kien ħalla l-poplu jaqa' fl-idolatrija. Il-qima tal-Allat Folozz. Il-mulej ħafirlu tad-debolizza tiegħu u għażel il-familja tiegħu biex tforni s-saċerdoti lill-poplu ludi.
it-tmin statwa, il-vara l-kbira. Ir-Rumani rridu li t-tislib ikun riservat għal dawk li ma kinux Rumani u anqas ta' ċittadinanza Rumana. Ġesu kien ludi u għalhekk setgħu jsalbuh biex jeħilsu minnu. Fl-aħħar mill-aħħar hekk għajat il-poplu hemm riduh jispiċċa imsallab fuq il-Golgota. Murejdilhom li Ġesu kien ċittadin tal-univers kollu. Għajnejhom raw biss bniedem bla saħħa, imbiċċer u bla sura. Fuq is-salib il-mulej kien imxekkel sew, idejh u rijlejh kienu msamra u rasu minfuda bil-kuruna tax-xewk. Ma setax ħarrika, imma l-sienu kien ħieles u bih minn hemm fuq kien għadu jipritka. Ħafer lil min salbu, wiet il-ġenna lil min kien ikkundannat ħdejħel. U lill-umanità kollha ħallila l-iktar qalb nobli li jinħolqot tul iż-żmien, il-qalb ta' Ommu Marija, biex issa tkun ukoll omna l-koll. Is-soldati ma ridux itawlu l-ġrajja tat-tislib, kellhom xogħol ieħor fil-belt jistennihom, iddeċidew li jiksru saqajn lik-kundannati biex imbagħad il-ġisem jintelaq u l-mislubin imutu f'gati. Iżda x'inresqu lejn Ġesu raw li kien diġà miet, imma biex ikunu ċerti soldat minnhom taħ daqqa tal-anza. In-natura donna bkiet il-mewt tal-ħalliq tagħha, is-sema ddallam, in-nies bdiet tħaffef l-isfel mill-qorrija, iċ-ċenturjun ħares madwaru u l-issen. Dan żgur kien bin Alla. Mulej Ġesu, għallimni inwassal l-aħbar it-tajba dejjem, kull imkien u ma' kulħadd kif wassalta int. Anke meta din tidher bla forza u t-timbrata bħala fjask u li għadda żmienha, xorta jibqa' fija qawwa speċjali li jgħaddu kemm jgħaddu snin tibqa' vera u ħajja.
id-disa statwa, korp ta' Ġesu meħud għad-difna. Giuseppe min Arimatea ma jissemma qatt fil-Vanġelu għajr fid-difna ta' Ġesu, kien jammira lin-Nazzarenu imma ktarx li din l-ammirazzjoni kienet sikta. Kien jaf kemm kien mibow Ġesu minn sħabu tas-Sinedrin, issa warrab kull biża' u Masiħu Nikodemu rridu li jagħtu daqqatit tagħhom biex il-ġisem tan-Nazzarenu jingħata difna diċenti u denja. Ipprovdilu qabar ġdid. Murejdlu lil Giuseppe li dak il-qabar ser isir ċentru ta' qima l-insara kollha u li għal ħafna u ħafna minnhom jixxenqu li xi darba jagħtu titwila lil dan il-lok li għalihom sar qaddis. In-nisa wkoll baqgħu mexxin wara l-ġisem ta' Ġesu mejjed. Tiskanta kif dawk l-irġiel li terqu miegħu għal 3 snin sħa u raw dawk il-mirakli kollha issa kienu mistobbijin għax beżgħu. Imma n-nisa ma wrew l-ebda biża', baqgħu fidili għas-sejħa tan-Nazzarenu sal-aħħar. Għall-edewa tal-mulej, id-difna kienet tfisser it-tmiem tan-Nazzarenu u tal-imu. Għamlu dak li qatt ma għamlu qabel. Assew il-qabar għax kienu jafu li l-imgħallem kien qal li wara 3 ijiem kellu jqum. Rridu jkunu ċerti li ma jkunx hemm xi ħadd li jisraq il-ġisem mejjed u joħroġ jgħid li Ġesu kien qam mill-mewt tassew. Kienu jafu li l-ġraja bħal din kienet tfisser bidu ġdid għal moviment tan-Nazzarenu li kien beda xi 3 snin qabel fl-irħula fqar u minsija tal-Galilea. Ħabar tajjeb li kienu huma stess li assew il-qabar. Hekk kienu huma wkoll xhieda tar-rebħa li Ġesu għamel fuq il-mewt. Eżatt kif kien ħabbar. Intom taqirdu dan it-tempju u jien fit-3 ijiem nerġa' nibnieh. Mulej, kabbar fija l-fidi fil-ħajja l-hemm il-qabar biex nagħtiha importanza xierqa u fil-lista tal-valuri impoġġija quddiem-net fil-prijoritajiet ta' ħajti. L-10 u l-aħħar statwa, id-Duluri. Min iħobb ibati għal min iħobb. U Marija kienet tħobb lil-bina bl-imħabba tal-ġen. Kien l-uniku tifel tagħha. Imxiet warajh meta kien iterra it-toroq tal-Galilija iwassal l-aħbar it-tajba. U baqgħet mixja warajh meta niżel Ġerusalem għal festa tal-Eid. U baqgħet qrib tiegħu meta saret taf li qabduh is-soldati u kien qed jiġi mixli quddiem it-tribunali Lut u Rumani.
Semet il-folla tajjat, salbu, u jimxiet miegħu it-triq sa fuq il-Kalvarju. Ratu jotor taħt is-salib, rat li s-soldati jimbuttawh u jsawtuh biex ifittex jasal fuq il-Golgota. Semet li l-kapijiet tal-lut jinsulentawh, ratu jiġi mislub, semetu jitlob għal dawk li salbuh. Semetu jgħid lil Ġwanni biex jieħodha bħala ommu. U ma' Ġwanni tħanna l-bnedmin kollha ta' kull żmien u ta' kull pajjiż. U dak il-ħin ħaditna l-koll bħala wlieda. Ma setgħetx tikser qalbina, kienet l-aħħar xewqa tiegħu. Rat lil Ġesu imil rasu u irott ruħu lill-Alla l-Missier. U ħasset ukoll id-daqqa tal-anza li bina ma ħassx għax kien diġà mejjed, imma hi ħasset l-uġieħ tagħha u fehmet is-sentenza li kien Alla xmun f'jum il-preżentazzjoni. Sejf qatt jinfidlek qalbek. Imbagħad, meta niżlu l-ġisem mejjed mis-salib, ħadnitu magħha u bkiet għat-telfa tal-uniku iben. U ma setgħetx tifhem kif dak li f'ħajtu għamel biss il-ġid kellu jispiċċa mislub fuq salib. U issa bla ħajja fiħdana. Dan kollu sofrit Marija u għax ħabbet lilna l-bnedmin aċċettat din it-tbatija bħala s-sem tagħha fil-fidwa tagħna. O Marija, Om Ġesu u Omna, nissel fina mħabba lejk biex meta t-triq tidher diffiċli niftakru li jint dejjem qrib tagħna, m'intix ser tħallina weħedna, tifhimna għax int din it-triq terraq ta' qabilna. U la darba int Omna lesta dejjem twiżinna meta s-salib jitqal u t-triq tkun tidher imġebla u imħarbta.